Fi kliem Neville Gaffa, il-Partit Laburista jrid jisma' lin-nies iżda minflok għaddej b'kampanja ta' intimidazzjoni b'telefonati li qed isiru miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista lil dawk il-partitarji li ma vvutawx għaliex qatgħu qalbhom mill-partit tagħhom stess. Gaffa, li huwa wieħed mill-alleati ta' Joseph Muscat, għamel dawn id-dikjarazzjonijiet meta din il-ġimgħa kien mistieden fil-podcast ta' Malcolm Sejkel. Qed tinkwetani wkoll issa x'issa ħjar. Issa bdejna ġabru n-nies okej vera tajb minn il-ġimgħa. Issa ħjar, isma' inti x'ġifieri ma vvotajx, għalfejn ma vvotajx inti. Tajjeb ukoll, ġifieri issa flok ħanċemplu ħanisimgħu ħanipprovaw insolvu l-problemi li għandhom. Ħanintimidaw ukoll issa. Jiena dil-ġimgħa dal-aħħar jiem irċevejt mijiet ta' messaġġi, mijiet, għadna qaswaġib kollha. U kulħadd jgħidlek l-istorja tiegħu. Kulħadd jibża jitkellem. Waqt din l-intervista semma CEO tal-Labor Randolph De Battista. Il-bibien tal-kwartieri, ġifieri taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, inħalqu għal mijiet tal-laburisti li kienu hemmhekk qablu. Mhux qed nirreferi għalija hemm min kien ilu jimmilita fil-partit 30 sena u fuqhom. Jiena forsi ma kontx ili daqshekk. Imma literalment li kif daħal u dan bdew jingħalqu l-bibien. Issemma wkoll l-istrateġista ewlieni ta' Roberta Bela, Alejandro Balzan, li qed ikun akkużat li warrab ħafna nies fosthom il-Rozjan Kutajjar. Jiġifieri fuq istruzzjonijiet ta' Alejandro Balzan, Rozjan Kutajjar titlob apoloġija. Titlob apoloġija lil min? Min għandu jitlob apoloġija issa? Min ġimmatejn ilu daw? Rozjan Kutajjar li dejjem kaxkret il-voti lill-Partit Laburista? Jew Alejandro Balzan li tellefna 30,000 vot. Neville Gaffa li llum m'għandu ebda karga laf Kastilja u lanqas fil-Partit Laburista insista li l-Gvern ta' Abela qed jitlef is-simpatija tal-poplu. Jiena kont nippretendi wara emorraġija ta' voti bħal din, l-amministrazzjoni kollha tajjeb terfa' responsabilità u jaħarbu lemmu għaliex taqta' individwi minnhom li vera ħadmu u baqgħu jaħdmu sal-aħħar minuta, il-bqija hemm ħafna minnhom illi daw sparixxew. Fej kienu. As il-counting hall. As il-counting, eżatt, jiena l-counting hall ma kontx għaliex ma ħallewniex nitla'. Tajjeb il-poplu barra jkun jaf. Din it-tieni elezzjoni li l-Partit Laburista ma ħallniex nitla' u nkun volontier il-counting hall. Tajjeb. Ġifieri, da kif qed tgħidu intom, naqas il-counting hall ma dieru daw aħseb wara kemm bdew iħabtu rashom wara r-riżultat. Waqt din il-podcast tkellem ukoll dwar id-distak bejn iż-żewġ partiti. Għalija taf x'numa 8,000 vot. In-nazzjonalisti teknikament iridu jirkupraw 4,000 vot. U jiġu rasim bras magħna. Daqshekk hija faċli li tintilef u tintrabaħ elezzjoni. U hawn huwa insista li l-Labor mhux jisma' lin-nies. Tal-Partit Laburista. Illi irraqqas u jipprova ma jibqax arroganti daqshekk man-nies. Tajjeb, u jibda jisma' veru. Robert Cremona, Net News.